Jagħmel sens li qed inżejnu djarna u nippreparaw għall-miliet meta fil-Parlament qed tiġi diskussa liġi li tfisser il-qtil ta' trabi hija din id-domanda li ressaq l-Isqof Tgħawdex Monsinjur Anton Tewma permezz ta' messaġġ fuq YouTube fejn tkellem b'saħħa kontra l-liġi tal-abort li qed tkun diskussa bħalissa fil-Parlament. B'Monsinjur Tewma juża kliem iebeż biex jiddeskrivi dak li tista' twassal għalih din il-liġi kontroversjali. Il-proposta sempliċi tiegħi flimkien ma' il-paper, il-position paper li saret mill-akademiċi hija din. Ejjew nagħmlu mill-isptarijiet tagħna postijiet li jħarsu tassew il-ħajja. Ejjew nattrezzaw l-isptarijiet tagħna b'aktar apparat, b'aktar personell, b'aktar persuni ffurmati illi qatt ma jiġu f'sitwazzjoni li fiha jridu jażlu bejn ħajja u ħajja. Ejjew qatt ma nibdew inħejju lanqas mill-bogħod biex l-isptarijiet tagħna jsiru għall ħaresqat biċċeriji. Biex bija ta' Ġesu Bambin ma' ġenbu l-Isqof Tgħawdex insista li bħala pajjiż irridu nuru appoġġ lejn l-ommijiet li qed jistennew tarbija u hawn tkellem dwar il-bżonn ta' soċjetà li tieħu ħsieb il-ħajja. Monsinjur Tewma appella wkoll lin-nies biex jiffirmaw il-petizzjoni li qed tinġabar bħalissa kontra l-abort. Għalhekk inħeġġeġ lil kulħadd biex il-petizzjoni li qiegħda ssir tiġi iffirmata b'tali mod li noħolqu kultura ta' ħajja u mhux kultura ta' mewt. Wieħed jista' jaċċessa din il-petizzjoni fuq is-sit salvani.eu.